It's your car, so you get to choose the preset. Press number 1 to 92.7 FM. One Radio. Sellem l-semmija kolla taħna, natikom lodwa it-tajba, nispera li omtu tajjeb, għalmenu t-temp jider li ħajkun tajjeb, ġifir il-burdata għal dawk li batu bit-temp, kif najdu, suppost ġibkom f'takom. Mela, l-lum xtaqt li l-għonet rritin sellem l-Arċis of il-ġdijt, il-ċars Xikluna, li bħalissa għaddeja il-konċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Imma musa għot nitkellem fuq l-isfijiet u dal-affarijiet il-għalix għanna bizzejt affarijiet biex jena uruħna najtien fil-fat l-lum l-24 ta' novembru xar ieħor unkunu lejliet il-miliet ġibis izmin jaddi u ma jistenna l-ħat u tiskanta kif nħarsu l-ura u nejdu xġaranna matul din is-sena. Pero waħda mill-avvenimenti li rridu naddu għalija żgur hija il-budget, ilna nisimgħu dwar dan l-imbierek budget, ħafna qed jagħmlu l-mistoqsija il-budget ġej issa qalu natawna data u qalu li ġej il-budget, imma se jgħaddi il-budget, x'jiġri jekk jgħaddi u x'jiġri jekk ma jgħaddix, u x'budget se jkun dan. Għal min isegwi anke il-politika f'pajjiżna wieħed forsi jolli l-aspettattiva tiegħu għal dan il-budget, budget tal-lejliet elezzjoni mhux dejjem hekk kienu jekk nħarsu daqsxejn lura naru l-budget ta' qabel l-elezzjoni dejjem ikunu daqsxejn aħjar mill-budget ta' qabel. Però illum iċ-ċirkostanzi li qed nitkellmu fuqhom, is-sitwazzjoni preżenti wkoll tiddetta dwar x'tip ta' budget għandu ikun u jekk qed nitkellmu fuq good governance fil-pajjiż, jiġifieri li ikonna s-serjetà f'dan il-pajjiż ma nistgħux aħna nagħmlu affarijiet illi il-pajjiż ma jiflaħx jagħmel għax naħseb għamilna biżejjed minn dawn l-affarijiet matul is-snin illi għaddew. Illum min jagħti daqqa tajn lejn il-ġurnali fil-fatt il-bieraħ f'xinofsinhar spiċċa summit fi Brussell fej propju kienu qed jitkellmu dwar il-budget. Irrid ngħid li il-budget tal-Unjoni Ewropea mhuwiex il-budget li ħan nitkellmu fuq illum ta' pajjiżna, ġifieri qed nitkellmu fuq meta dak li qed ixandru ġifieri il-mezzi tax-xandir u anke dak illi rajna fil-gazzetti, qed jitkellmu fuq budget tal-Unjoni Ewropea għas snin illi ġejjin, għas-seba' snin illi ġejjin. U fost affarijiet oħra, sissa jidher li ma kienx hemm konklużjoni, ma kienx konklużiv dik id-diskussjonijiet li għamlu fis-summit tal-bira, però li ħarġet fil-gazzetti juru illi fil-waqt illi jidher illi Malta se tingħata iktar minn dik illi kien previst illi tingħata, però se tingħata effettivament tinqas minn dak li ngħatat fil-budget tas-seba' snin illi għaddew. U hemm il-kwistjoni dwar jekk hemm il-darba dan il-budget tal-Unjoni Ewropea seba' snin li ġejjin li minnu tibbenefika Malta u se jkun biżejjed biex nilħqu wara kollox għax dan huwa marbut mal-miri illi ġew stabiliti għal dak li ngħidulu għas-sena 2020. Allura wieħed irid jara jekk dan iwassalniex li nkunu hemmhekk. Hemm il-kwistjoni oħra wkoll dwar jekk pajjiżna u se jibqa' dak li jgħidu l-objektiv 1, ġifiri aħniex se nibqgħu nieħdu s-sosten u allura nirċivu iktar biex ngħidlek milli nikkontribwixxu lejn il-kaxxa tal-Ewropa. U hemm ħafna raġunijiet għal dan. Imma l-iktar li rrid nikkonċentraw huwa fuq x'qed nistennew mill-budget li ġej il-poplu qed isaqsi l-għoli tal-ħajja qiegħda hemm, l-inflazzjoni qed tiżdied, il-prijoritajiet fin-nefqa pubblika kulħadd jaf x'qed jiġri. Allura iż-żieda tal-għoli tal-ħajja kulħadd jaf x'inhi, u allura wieħed irid jara dawn l-aspetti. U biex niddiskuti dan is-suġġett illum miegħi għandi żewġ tieħbieb fuq naħandi lil Perit Carmen Ovella
Karm, u fuq naħ l-oħrandi il-prof Edward ċikluna, bonġu li l-kazzar. Bonġu li l-għu kol, manu. Grazie għakom itni. Talli oġobkom tiġu t-għattaw din is-sija maħna. Il-tekniku Karm għet jgħaj li kista jkun t-kellem għoddim il-mikrofon għax t-kellem ma s-segwaċi taħna ma jkunu xistaw jisegu diskussjoni. Mela, prof, ħanibda minnek, ħalli naqta di tal-budget tal-Europa. Issa wara li spiċċa s-summit, eżattament, aħna fejn ninsabu huwa issa? Aħna issa li ġara kien illi Malta inħabba illi l-standard of living tagħha huwa baxx iktar mill-medja tal-Ewropa. Konna niġġustifikaw li nieħdu somhom tajnuna għall-iżvilupp ta' pajjiżna. Issa, matul dawn l-aħħar seba' snin. Kibret kemm kibret l-ekonomija ma kibritx tant iżjed mill-medja illi tajt illi aħna ersaqna xi ftit lejn il-pajjiżi, l-aħjar pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri kif ukollox baqa' kif inhu, konna probabbli nieħdu l-istess somma. Issa, l-iskuża tal-Unjoni Ewropea hija illi billi daħlu żewġ pajjiżi ġodda f'dan iż-żmien, il-Bulgarija u r-Rumanija li huma ifqar. Meta tagħmel is-somma u toqgħodhom u tagħmilhom division jinżel l-isfel leverage u allura Malta ġiet tidher ħajja aħjar mill da. U allura hemm l-iskuża li ma tiġġustifika. Żgur li da ma jagħmilx sens għaliex aħna l-iżvilupp tagħna għadu għaddej u baqa' għandna mhux ħażin biex nikkonverġew mal-medja u mal-veru medja tal-Unjoni Ewropea li qed insemmu il-kontinent Ewropew fejn il-pajjiżi nixtiequ nkunu bħalhom. Għaliex le? L-Italja ta' fuq, Franza, l-Ingilterra. Nixtiequ li aħna dik kienet il-mira tagħna, għalhekk m'għandniex noqogħdu nqablu kuntent li qed nikbru daqs il-Ġermani, għax il-Ġermani qiegħda fejni. U aħna biex neħquha iridu nikbru berba 5% biex nippruvaw nikkonverġaw. Però u allura kienet iktar diffiċli biex aħna niġġustifikaw li nieħdu il-flus. Min-naħa l-oħra għandek pajjiż l-Ingilterra li għala kustjoni politika għal pajjiżu li huma euroxettiċi irid juri li qed juri juża l-masel mal-Ewropa u jgħidilhom x'għandhom jagħmlu. Għandu programm ta' austerità da mhux illi huwa esaġerat għal pajjiżu, però għax huwa konservattiv jixtieq jagħmel dal programm u biex ibijaw irid jgħid isma' mela allura dal-budget tal-Ewropa li x'għandu nżiduh. U rrid jaqtaw b'xi 10%, dik hija l-istorja. Issa, Malta, billi hija gżira, m'għandix fondi oħrajn, għandha dik li kienu l-objektiv għan, m'għandix fondi reġjonali, laqas għal-għawdex ma rnexxina, l-volja aħna ħlomna li sanġibu għal-għawdex biex forsi jkollna. Wara spiċċat, anke b'dawk 850, aħna qatt ma tħallna evalwajnihom sew, aħna b'dawk 850 ta' dawn l-aħħar seba' snin, konna qed nieħdu inqas bħala perċentwal tad-dħul tagħna tal-prodott gross domestiku, konna qed nieħdu inqas mill-Portugal, inqas minn Spanja, inqas mill-Irlanda, ta' pajjiżi aħjar minna, u konna qed nieħdu inqas minnhom net għax aħna nħallsu somma kull sena għal membership fee xi 65 miljun fis-sena u mbagħad nieħdu 100 jew 112 u allura kien jibqa'. Ma li jibqa' għandna anke kunhom fuqhom kollha li aħna ma nfaqnihomx, konna qed nieħdu inqas minnhom, jiġifieri il-każ tagħna huwa illi għandna nieħdu l-istess somhom jekk iridu nkomplu niżviluppaw l-ekonomija tagħna. U s'issa qegħdin għadhom il-bieraħ taw 200 miljun oħra għal fondi ta' cohesion. Fil-fatt 800 kien ikkalkulat li tuna 800 u xi ħaġa kienu qegħdin jikkalkulaw li tuna 400 u xi ħaġa miljuni dejjem u saħajtuna 600. Biex ikun ċar ħanamlu hekk sal-bieraħ l-ula li kienu qed joffrulna kien il-membership fee tuilna lura. Ġviri, aħna intu 65 fl-ewwel ta' Jannar, u mbagħad jekk jirnexxielna dawk il-65 f'dik is-sena nonfuq illi s'issa għadna ma rnexxielniex u għandna problemi kbar, kien hemm snin illi daqqas biss infaqna 65 spiċċajna tajna lill-Ewropa minn flok ħadna fit-209. Konna impaċu ġviri mhix sodisfaċenti xejn. Ġviri aħna tkun daqqa kbira jekk aħna ma neħdux mill-inqas l-istess somma li kellna dal-aħħar seba' snin. Jista' jkun hemm ġviri kemm ma neħdux daw il-flus li għandna bżonna, ġewwa kollox għandna bżonnhom da. Jista' jiġri na pereżempju bħall-Irlanda
ġifiri. Le, mux il-kas ta' ġifiri, il-dawn huwa l-iżvilupp tal-pajjiż u għad ba' għandna ħafna proġetti xi jsiru, għandna speċjalment fuq l-enerġija, fuq it-trasport, għandna ħafna x'nifhem. Dawk huma l-miri mill-kontu kol tal. U hemm bżonn nibqgħu niġġieldu illi aħna aħna għandna nieħdu iktar minn pajjiżi li huma aħjar minnha. Ġifiri jew inkella aħna qliba l-kontra. Pajjiżi li aħjar minnha ma jistgħux jieħdu iżjed milli nieħdu aħna. Kif il-fatet jiġri għallu. Ekku. Mela, Karm, ħanduru daqsxej għal-budget ta' Malta, jiena xtaqt nagħmel dik l-ispjegazzjoni għaliex forsi anke bħalissa. U forsi biex nispjegaw lin-nies x'inhu jiġri llum fl-Ewropa kif kien qed jgħid tajjeb sieħ bi Edward. Mela, aħna sallum il-ġurnata qed inħallsu il-membership fi ISA li hija xi 1% tal-GDP tagħna li jiġi 65 miljun. Imma mbagħad nieħdu l-fondi biex aħna nittjiebu daqs il-pajjiżi li huma tajbin. U nispiċċaw net beneficiary iktar nieħdu milli nagħtu. Jekk mis-sena d-dieħla anzi mit 2010-14 għax qed nitkellmu mhux għat 2013 għat 2010-14. Aħna ma nibqgħux nidħlu taħt l-Objective 1. Se nirriskjaw li nispiċċaw net contributors nagħtu iktar milli nieħdu. Li tara stramba aħna l-Ewropa qabel ma tħanna kienet qed tgħidilna isma' intom m'intomx tajbin daqs il-pajjiżi l-kbar, allura se ngħinukom. Issa qed tirraġuna, isma' intom m'intomx ħżiena daqs il-pajjiżi l-ħżiena ta' allura m'għandniex għalfejn tinkom, jiġifieri hemm qalba kbira. Sewa. Ħa niġu għall-budget. Hekk kieku kellek inti Karm tajt isma' fuq dak li rajna matul dan l-aħħar erba' snin fl-istat li qegħdin illum. X'tip ta' budget qegħdin nistennew? Anke bil-kuntest ta' kriżi politika li nisabu fija. Jiena xi tpoġġi quddiemek. Jiena naħseb illi dal-budget se jkun budget differenti mill-oħrajn. Irqal fejn qed ngħidu mela da ġej budget wara leġislatura ta' 5 snin. Wara 5 budget aħna tinsiex kellna l-budget 08, 09, 10, 11 u ta' dis-sena. Kellna 5 budgets. 5 budgets illi marru u fallew il-miri tagħhom, illi flokal ollew l-standard of living tal-familji iktar baxxewh, illi minkejja li kellna l-wedi illi dak id-deficit sen dawruħ f-surplus, spiċċajna id-deficit iktar kabbannieħ, minkejja l-weda illi d-dejn sen raznuħ, spiċċajna illi qatt daqs daw l-aħħar 5 snin Malta ma d-dejnet. Mela ġejjin minn leġislatura ta' ħafna wedit illi il-gvern ma wettaqhomx. It-tieni dal-budget, apparti li se jkun l-aħħar ta' din il-leġislatura, irid jagħti d-direzzjoni għal-leġislatura li jmiss, ma hija ma ninsewx illi dal-budget se jkun għas-sena d-dieħla 2013. Fejn is-sena d-dieħla 2013 se tkun il-bidu tal-leġislatura ta' 5 snin ta' gvern ġdid. Gvern ġdid jiġifieri jista' jkun gvern nazzjonalista jista' jkun. Mela, da se jirnexxielu idawwar id-direzzjoni ħażina illi diġà qbadna għax da barra li se jkun budget tal-ewwel sena tal-leġislatura. Isu tistenna li se jagħti d-direzzjoni għal 5 snin illi ġejjin. U jiena naħseb jekk il-Partit Nazzjonalista kważi huwa esponenti tal-gvern, għallu kważi il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista se jkun rifless fil-budget illi ġej. U jiena ngħidlek alla ħares ikun hekk. Għax allura jekk se mmorru għal more of the same, aħna qed ngħidu u jien naħseb illi dal-jumejn ma rridux nintilfu biss fuq il-budget tas-sena d-dieħla, imma rridu naraw il-performance tal-gvern f'din il-leġislatura, dan għadu ħieres minn leġislatura. U aħna il-dal-gvern irridu ntuħ għax daqed jistenna li jieħu mandat ieħol 5 snin. Mhux għabbażi ta' dak li ħajoqgħod iwiegħed, wiegħed kieku mawħat li jafu wiegħed daqsu dal-gvern, meta jiġi biex iwettaq però ma jwettax. U jiena wis nibża li dal-budget se jkun repetition tal-budget li kellna ta' 2010-date. Tgħid li x'kien fi ħażin il-budget ta' 2010-date. Il-budget ta' 2010-date ma ġiex infassal fuq il-bżonnijiet ekonomiċi u l-bżonnijiet finanzjarji
tal-pajjiż, imma ġi nfassal fuq ir-reba tal-Gvern Nazzjonali issa biex jerġa' jirbaħ l-elezzjoni. Infatti l-affarijiet li kien fih ma kienx fih pjan għall-ekonomija, ma kienx fih pjan għall-finanzi, imma kien fih biss wegħdiet għall-elezzjoni. U inti k'eżempji. Pereżempju kellna l-famuża wegħda li dal-Gvern se jniżżel it-taxxa minn 35 għal 25. U dil-weda, dil-weda, għavellja l-gver warajd, n-numma ma tafux li ġiet il-reċessjoni, le, skużi, meta għamilt dik il-weda, Gonzi Pien kien diġa jaf bil-reċessjoni, anzi, u n-immaġin, ma nafx il-kas il-korreġini, bħi, naħseb, il-fat illi huma għalu n-wedu biex minn 35 naqsu għal 25 kienet, propju biex t-stimula l-ekonomija, u għallura xtaf illi hemm krizi. Anzi, ġveri l-iskop l-intenzjoni ta' eżat, u kien qed jgħid isma' nafu li ġej il-maltemp, nafu li ġejja krizi, waħda mis-soluzzjonijiet biex nikkumbattu l-dik il-krizi, jien se naqqas il-taxxa. Biex tkabbi, biex ikollok tkabbir ekonomiku, ġifieri di suppost kienet is-soluzzjoni. Mela hemmhekk tur ir-responsabilità li inti wetta, wetta bħala soluzzjoni u ma għamiltiex. Infatti anki aħna u kien jgħid li dimu se tiswielu xejn. Għax kien jgħid le di aħna se nitilfu xi 40 miljun mit-taxxa. Imma tant ħadd ikber l-ekonomija illi dawk kenna fil-budget ta' 2008 kenna l-weda illi l-kontijiet tad-dawlu l-ilma mhumiex se jolew di kienet weda solenni. U veru, fis-sitt xhur ta' qabel l-elezzjoni, il-gvern ma ollihomx. Kif għaddit l-elezzjoni, mhux ollihom, splodew il-fuq. Il-fatt anki s-sekket jgħid. Anki s-sekket. Jina l-ekket najt da ħajkun repetition ta' 2008. Kellek per eżempju litri li bat u ferma il-Prim Ministru Gonzi, il-Tattarzna, il-Taler Malta, fejn da għallom isma serħu moħkom għax l-affarijiet sejrin tan tajbin, intom mandkom xalfej, mandkom xie mussetit il-fulġob, għaddit l-elezzjoni, xġara. Ġara kollox bil-kontra. Kenna l-weda tal-paridejn sodi. Il-paridejn sodi fejn illum? Il-Partit Nazzjonalista qiegħed f'għaxar biċċiet. Il-pajjiż qiegħed f'mid biċċa. Il-paridejn sodi jiena nifhem leadership qawwija illi inti tillidja mhux ħadd ieħor jigerf x'ekuta. Kenna l-weda tal-finanzi fis-sod. Finanzi fis-sod meta qatt ma kellna l-pajjiż li niżel f'daddejn kollu daqskemm niżel. F'din l-aħħar leġislatura, hemm ma ninsewx illi 40% kważi n-nofs, 40% tad-dejn kollu li għandu pajjiżna, tad-dejn kollu li għandha Malta, għamluh il-Ministru Tonio Fenek u l-Prim Ministru Gonzi. Mhux ċajta, jiġifieri meta kien qed jgħidilna l-finanzi fis-sod tal-din. Anki llum, illum qed nitkellmu. Meta tgħid hekk biex nippruva. Jista jagħmel mod ieħor da ma jittejjinx. Mela ma jista. Jista? Żgur li jista. Għax ta' ngħidilna l-impressjoni li bil-fors qed inhu jiddejnu, aħna qed inkunu għalli jgħidlek. Aħna nkunu għalli għax id-dejn noħduh minn id-dejn li tiddejjen mhux dejjem ħażin, Manuel. Jekk jiena ngħidlek Manuel, jien ħammur niddejjem mill-bank. Ħan iddejjen 50,000, ħan ibni post lit-tifel, ħan ħallilu xi gawdi. Jiena dak dejn, imma dejn tajjeb. Il-investejtu, għax jiena ħan iddejjen illum, ħaj gawdi t-tifel tiegħi għada. Jekk jiena mmur, u ngħidlek Manuel, jiena mort iddejjen u għaddejt sal-kazino u labtom u tliftom u xrobtom, mela dak dejn ukoll, imma ma tistax tgħidlu dejn tajjeb, wieħed iddejjent u ħallejt patrimonju lit-tifel. L-ieħor iddejjent. Gawdejtu x-xalajtu jien, issa jħalsu tawarajja. Issa, inti tajd li bil-fors tiddejjen. Bil-fors le, tista tiddejjen u jekk ħadd iddejjen, iddejjen għal affarijiet tajbin. Aħna ma rridux ninsew, Manuel, għax aħna n-nies dejjem jitkellmu fuq il-ħames telef miljun li għandna dejn. Però rridu ngħidu lin-nies. Fuq kull persuna għandek 40,000 naħseb jien. Fuq kull familja għandek mali 40,000 dejn. Però n-nies jaħsbu illi il-gvern f'din leġislatura kull ma jkun nefaq u għadak id-dejn biss. Dak id-dejn mhux xejn dejn il-flus li nefaq ħanejdlek għalfejn. Jekk inti tara it-taxxi li dal-gvern ġabal kull sena,
inti tinsix, dis-sena fit 2010-12 biss, il-gvern ġabar 3,000 miljun taxxa, 3 biljuni taxxa dis-sena biss. Fuq dil-leġislatura, il-gvern ġabar 14,000 miljun, ġifiri ġabar 14 biljun. Mela il-gvern l-ewwel nefaq dawk l-14 miljun. U magħhom f'dawn l-erba' snin, f'dawn l-ħames snin qed ngħidu. Żiet id-dejn? U fl-aħħar żiet id-dejn, jiġifieri daġbar 14,000 miljun u laqqas servewk. Issa kieku inti, fiex ħajjan araw fiex qed jonfoqhom da, fuq x'inhu huma l-prijoritet tiegħu. Għandek parlament sabiħ, għandek parlament illi fl-Ewropa probabbli laqqasaw bħalu, jgħat il-palazz dak il-bini ma jistux. Ma jħammallik xwitċek, għanzi jgħamillek unur, u tmur tibni it-tieni parlament, għax ħadna minnu aħna. Għandek it-teatru, għan faqdak il-flus kollha biex jaqqas għamiltu teatru. Għandek bib il-belt illi għamilt fetħa mingħajr bieb, dawn huma l-prijoritajiet, għandek dak li ngħidulu il-Bridge to Nowhere. Kull proġett il-gvern jgħid isma' għandek dawk li jgħidulhom delays overruns fi proġetti x'inhu huma. Jiena nikkalkula u ngħid jiena ħa nagħmel proġett se jdum sena u se jqum li miljun. Meta nippjanah, nibda naħdmu flok sena idum tliet snin, flok miljun iqum li tliet miljuni. Sieħ bi Edward pereżempju semma, aħna qed niġġieldu għal fondi ta' konverġenza mill-Unjoni Ewropea. Tistħi tgħid għax kieku nkun l-Ewropa li l-gvern ngħidlu, ngħidlu inti titik tal-flus meta l-flus li kellek laqqas użajthom u għalfejn ma użajthomx. Għax l-Ewropa biex ittik pereżempju inti għandek proġett ta' 100 miljun. Biex tgħinek fuq dak il-proġett, tgħidlek Manuel, inti joħroġ l-ewwel 10 miljuni u inħantik il-kumplament, sentik id-design. Il-gvern laqqas kellu biex joħroġ l-ewwel 10 miljuni, allura ma setax jibbenefika mid-design l-oħra. Qed tifhem, jiġifieri dan nuqqas dak li aħna ngħidulu nuqqas ta' aqal. Jien nixtieq nieħu daqs xi aspett ħarira differenzi fis-sens li mi qiegħed jismana jekk hux fil-familja jew inkella fin-negozju, etc. Meta qed iħares lejda l-budget, jekk hux se jagħmel ġid jew ħsara jew inkella. Jien ngħid li anke millum diġà dal-budget għamel ħafna ħsara, għadu qas biss nafux fih, għamel ħafna ħsara. Għaliex? Għaliex dal-budget mhuwiex normali? Fejn soltu aħna jkollna dik id-data lejn Ottubru u nafu meta sa ssir, titħabbar bil-qudiem, nafu li dina meta l-budget isir, irid iwettqu il-gvern li qiegħed iħabbru, imma da xejn minn da. Dan l-ewwel nett qatt fl-istorja ta' pajjiżna ma dam budget sejjer mhux sa jsir sejjer. Jiġifieri ħolo inċertezza enormi. Enormi. Laqas nafu jekk issa naslu għalih dik l-ewwel waħda. U din l-inċertezza mhux il-Partit Laburista ħoloqha, ħoloqha l-gvern. Bil-nuqqas taqbil u qsim li hemm u pik, eċċ. U mbagħad jiġi l-Ministru tal-Finanzi l-iktar bniedem li rid jagħti dik iċ-ċertezza dik ir-responsabilità ta' stabilità. U jgħidlek isma' jiena mlanqas ma naf meta sa nagħmlu l-budget. U mbagħad forsi f'nofs Novembru u forsi issa f'lejl aħħar ta' Novembru. Meta mbagħad fl-aħħar beda joqrob iż-żmien u qal iva ta' għażil tal-ġimgħa, lanqas il-ġurnata ma kien kapaċi ħabbar, xiġifieri, dan x'affarijiet huma. Ma intix kapaċi tgħid jekk hux it-tnejn u jew l-erba, u mbagħad fl-aħħar ftit ilu ħabbar li sa tkun nhar l-erba. Dan x'affarijiet huma. U mbagħad jagħmel statement, isma' il-budget sanaw sarres uħ, però mhux sa jgħaddi, mhux sa jgħaddi. Dan x'affarijiet, jiġifieri inti sa tressaq budget. U l-Ministru tal-Finanzi qed jgħid illi l-possibilità kbira huwa li mhux sa jgħaddi. Tista' tgħid li x'jibqa' da f'negozju li qed jippjana da il-business tiegħu, id-domanda il da il-profitti id-dawlu da kollu jippjana u ma jafx jekk il-budget sa jgħaddi. U għalhekk daħal ċertu responsabilità Dr. Muscat. Għax kellu ċertu responsabilità li jidħol għalih u jgħid isma' ħareġ onqu, mela ma ħareġ onqu u forsi anke jista' jiġi dikkritikat. Imma qal isma' aħna alla volja ma jgħaddix u jekk jitbiddel l-gvernu jagħtu l-fiduċja, aħna nżommu mal-parametri u mal-qafas tal-budget. Għaliex?
Għalli xaħat trid joħroġ onuf dal-pajjiż. Sa huma meta għalek, meta għalek Joseph Muscat u nifhem jien. Se nitkelmuha, imma x'taqtek se nispandi fuqha, imma li rid ngħid huwa illi ma kellux għażla ta' bniedem responsabbli illi l-familji jgħidu mela se jkun hemm il-baġit. Mbagħad se joffrilna żieda fil-pensjoni ftit żgħira hawnhekk u benefiċċji dale, però mbagħad se jgħid l-gvern jerġa' jneħħihom. Mbagħad xi jaffer ħolo inċertezza enormi. U l-investiment bekk inżommuh lura, għax l-investiment mhux meta tiġi xi fabrika kbira tal tħall 500, kull negozju għandu l-investiment u jrid jiddeċiedi x'sa jagħmel u meta jiġi jgħidlek il-gvern il-Ministru tal-Finanzi ma nafx x'sa jgħaddi tal-budget u ma nafx meta sa jsir u da ħolo inċertezza enormi kbira insi għall-elezzjoni. Qed titkellmu fuq il-budget, ir-riżorsi tal-gvern biex hu jatwa l-policy tiegħu, id-direzzjoni tiegħu u ma nafux fejn hi. Jiġifieri di l-ħsara li saret. Issa qed nippruvaw min-naħa tal-oppożizzjoni le li jipprova jdaħħal ftit ċertezza billi jgħid isma' aħna responsabbli, aħna għandna policy differenti minn ta' dal-gvern, għandna direzzjoni differenti, għandna prioritajiet differenti. Però il-qafas li ġie mwiegħed mal-Unjoni Ewropea għax dik hi mal-Kummissjoni da beda f'April. Il-National Reform Program, il-qafas diġà wiegħdu ħalli mhux qed iżommhom il-targets bħalma qal Sebi Karmenu darba wara l-oħra dejjem ma jżommhomx it-targets. Imma l-inqas da tom target. Illi hu id-deficit se jkun taħt 3%. Mela aħna m'inhiex ngħidu minnha tal-Oppożizzjoni Dr. Muscat. Ilu jgħid, aħna sa nżommu ma' dawk il-parametri qabel ma dal-biċċaċar tal-budget, għalli aħna sa nkunu responsabbli fil-finanzi tal-gvern u m'aħniex sa naqbżu id-deficit fi 3% u dwar id-dejn, jekk qed nitkażaw bid-dejn sa nżidu d-dejn. Għall-inqas nippruvaw inżommuh. Ma nkunux daqshekk over ambitious li se niddaħlu xi programmi ta' awsterità li noqtlu l-ekonomija, ma qablilniex. Mhux fl-interess ta' pajjiżna. Mhux fl-interess. Issa, f'dawk il-parametri, għax meta qed tgħid qafas, għax inti għadli x'inhu qafas. Qafas huwa li inti għandek, jiġifieri għandek l-ewnet l-ekonomija ħanamlu hekk, il-finanzi, l-ekonomija tiġġenerhom. Bħal baqra taħleb il-ħalib. Il-ħalib huma l-finanzi u l-baqra hija l-ekonomija. Issa u fl-interess, għax waħda taqbel l-oħra, illi jitmaħħa lill-baqra ħalli u għalhekk aħna minn hawnhekk mill-oppożizzjoni nikkritikaw li l-investiment għax il-ħaxix tal-baqra biex tagħmel ħalib huwa l-investiment kemm ikun hemm partiċipazzjoni tal-ħaddiema, il-kwalità ta' ħaddiema l-skills jekk hux mill-università aħjar minn pajjiżi oħra jew joħolġux bi kwalifiċi xi ħaġa li ġejna kritikati u dik għandek il-baqra. Mbagħad tagħmel ħalib huma l-finanzi. U l-finanzi huma ma tistax tiġġenera, ma tistax toħroġ iktar mill-li tagħtik il-baqra. Jiġifieri minn din nisqgħodu ngħidu minn fejn ġej il-flus, minn fejn ġej il-flus. Aħna mhux hekk irdu nsaqsu. Min qiegħed jippretend li jkun aħjar fil-gvern? X'qiegħed jgħid? Qed jgħid li bil-flus li hemm sa nagħmlu biċċa xogħol aħjar. Inti għandek. Sa nonfoqhom aħjar, sa ninvestihom aħjar. Illi tkabbar ikollok it-tkabbir ekonomiku. Imma mbagħad lil min sa jilħaq. Iġviri l-effett soċjali, iġviri għax il-familji xiridu fl-axar tal-ġurnata. Illi jgħidu, konna it-tama li l-gvern qed jaħseb fina. Illi l-gvern se jkrea ekonomija li tikkrea x-xogħol. Mhux li nħaddimna mal-gvern bil-fors, li jikkrea x-xogħol fil-privat u kull imkien. U li jitqassa. Fuq dal-punt, pereżempju, kont qed naqra jiena sibna illi anke fim xi statistika ħarġet li aħna fost il-bir pajjiżi li nattiraw investiment barani jew naqset il-le. Aħna hemm ħafna metodi. Is-sena l-oħra tlifna mal 15% investiment minn barru dis-sena ġejna tlifna. Ara, fi żmien minn sammur il-bot, għax nisammur fi żmien il-Labour li konna aħna dejjem niftakar 35% tal-tadħul fil-pajjiż konna ninvestuh. U dak huwa għalhekk qed ngħid il-ħaxix għall-baqra li veru da l-iktar sustanza li statati huwa l-investiment. Il-persentaġġ ta' dħul u hekk inkejluh. Għandek relazzjoni bejn kemm persentaġġ tinvesti u kemm mbagħad ikollok tkabbir ekonomiku. Ġifieri iktar ma jkun għoli, iktar it-tkabbir ikun għoli. U meta jkun baxx, jitbaxxa it-tkabbir. Issa tkabbir waqa' 1%. Taf kemm waqa' l-investiment? Fin-95, fi żmien il-Gvern Nazzjonalista fin-95, kienet 35%. Ġifieri tal-dħul kien immur għall-investiment. Bil-mod il-mod dejjem niżel waqa' għal 15% is-sena l-oħra. Dakku. U għal dis-sena proġettat li jkun 14%. Sena ġonos. Niżel. Allura itkabbi qatt ma jista' jkun b'saħħtu.
Allora, f'dal każ imma, għax nies minn hemm barra jisimgħu jgħidu lek allura għax Joseph Muscat jinsisti ħafna. Isma, il-mediċina li għandu bżonn il-pajjiż huwa it-tkabbir ekonomiku, rridu nkabbru l-ekonomija. Issa meta qegħdin f'dis-sitwazzjoni din. Għaltinna kif? Kulħadd jaf kif, jiġifieri anzi u għalhekk l-Oppożizzjoni għamlet plejtu mhux għax sabet xi rapport kritiku tal-gvern, dana aħna jweġġana li tara lill-World Bank. Jħorġ b'rapport jgħidlek li Malta qisha l-Afganistan l-iktar post diffiċli fl-Ewropa żgur, jiġifieri, u iktar minn pajjiżi għar minna, jiġifieri, biex tiftaħ negozju biex taħdem u dak kollu, dan nittestjaw sa jqogħdu jmeruh. Dak huwa il-fatturi li bejgħet l-investiment, li jkun hemm l-inċenzezza, li jkun hemm il-burokrazija, għalhekk aħna ħriġna bil-slogan illi ħalli lill-business jaħdem, għax dawk it-tfixkil, il-gvern qas ikun jaf. Regolaturi. Jirrifletti allura fuq. Għax ifhimni għandek gvern li jpenġina stampa l-ekonomija sejra tajja b'dan rapport inkomma u da. Però mbagħad jiena nitkexkex nibda nara r-rata ta' faqar kif qed tkompli tikber illum stess kien nara statistika oħra minnaħa tal-National Statistic Office hawn li jgħidlek illi l-faqar qed ikompli jiżdied. Ġifieri u meta tibda taqra ossib nies li jqogħdu lura għax m'għandhomx biex isaħħnu id-dar tagħhom hija xi ħaġa ta' twerwrek. Mhux jew il-problema twerwrek illi dal-gvern mhux qed jirrikonoxxi għall-problema. Illum din l-inċertezza li qed insemmu, illum pereżempju inti staqsejt mistoqsija relevanti, x'tistenna mill dal-baġit? In-nies qaset jistaqsu għalik l-inċertezza li hawn meta n-nies jitkellmu fuq il-baġit, meta ġejda? Ħajgħaddi da jew mhux se jgħaddi? Di l-inċertezza illi qed iressaq, jekk se jgħaddi, da se jagħmlilna bħal baġit l-oħrajn wieħed u ma jwettaqx. Issa aħna qed tkellimna fuq żewġ affarijiet fuq it-tkabbir ekonomiku u minn dak li għaddejjien il-familji. Mela, meta niġu fuq it-tkabbir ekonomiku, anki hemmhekk aħna rridu nagħtu bidla fid-direzzjoni. Illum, Edward qed isemmi illi inti għandek il-baqra biex ittik il-ħalib, għandek l-ekonomija biex ittik il-finanzi. Dal-gvern qed ipoġġi l-ħalib qabel il-baqra. Inti mill-baqra ġib il-ħalib, mill-ħalib minn tista' ġib il-baqra, da ta' priorità fuq il-finanzi għaskapitu tal-ekonomija biex la salva waħda. U laqqas salva l-oħra, mela biex spiċċa bil-problemi fit-tnejn. Aħna meta qed nitkellmu fuq it-tkabbir ekonomiku, il-priorità tagħna se tkun l-ekonomija kif? Aħna l-ekonomija dik li ngħidula an export-led economy tiddependi fuq l-esportazzjoni. Mela inti biex tesporta trid tkun kompetittiv. Il-industrija tiegħek ma tistax toqgħod tabbila li spejjeż kull filgħodu taxxa ġdida, liċenzja ġdida, il-burokrazija li hawn. Taħħa b'sikkina, l-investiment li mhux ġej minn barra, l-investiment lokali li mhux qiegħed hemmhekk, l-industrija li għandek diġà minn tix qed tgħinha għax inti biex tkabbar l-ekonomija tista' tkabbara billi ssaħħaħ l-industrija li diġà għandek. Jinna fis-konsolida. Tikkonsolida. Plus li ġib il-ġdid ukoll b'investiment minn barra. Issinti meta għandek investiment minn barra mhux ġej u l-industrija li diġà qiegħda u Malta qed tgħidlek kif qed kissira. Qed tgħidlek illi inti m'intix tissapportja. Il-gvern illum. Gustajt il-tawni żgħira jiena fil-konferenza tal-MHRA. Allu sur Ferenc ħallinna xi ħaġa fil-kaxxa li sadaf f'settur li l-gvern ħin kollu jiftaħarx records għandu tat-turizmi. Imma x'qed isarraf dak ir-records? Inti tippretendi illi f'sena records ta' turisti qed jaħdmu iktar nies fit-turizmu li mhux il-fatt tlifna xi 700 ġob fit-turizmu xi 4 snin ilu. B'dan records kollha li qed jgħid bihom il-gvern, dawk is-700 ġob marku prajnijhomx. Meta qed tgħid bit-turizmu u r-records fit-turizmu, inti tistenna lill-lukandiera, lill-ristoranti kollha qed jagħmlu l-profit. Inti x'jiswa li qed taħdem iktar għax ġejjin iktar turisti, qed taħdem iktar u taqla inqas. X'ma tagħmilx sens li ma biżniss illi inti tixtieq tirdoppja x-xogħol imma tnaqqas il-profit. Ħadd ma jixtieqha. Il-gvern il-bidla li rridu nagħmlu, aħna rridu li l-gvern ikun facilitator tal-industrija, irja hemm biex jgħinhom biex mhux biex jissikkom
انت تريد تسباندي، انت طلبت بيرميز باش تبني فابريكا، انت طلبت بيرميز باش تعمل بيتشا نيغوتيو، والماب كيكو احنا كنا خفنا القط، كيكو جي شي خط ويعيد لنا امنالا كنم الماب بريزامبيو، كيكو كنم شي خط ويعيد لك امنالا كنم دال كفير اللي باش نفتح له، كلها بالكونترا، ايا نيجو على الفاميلي مانويل، احنا اتنيدو لو النت احنا بدنا الديريزيوني الخزينه وبدنا الديريزيوني الخزينه عشان كما تتقبل الدين مع الاكونوميه ملا الدين اتيكبر باسي ماجلا والاكونوميه اتيكبر بفتيت الكفير يعيد لك اسمع ينا الاكونوميه دي السنه سنكبر لك ثلاث ترجين سنه ثلاث ترجين امبات يسبيتش لا اسيت لا واحده ويك يطلع واحدة يجي يفتكر ترى كم سير طيب طلعت واحدة لا كنت مر طيب كيكو طلعت ثلاثة لواتني لو طلعت واحدة ما يفسش لمر طيب مر خزينة اش انت يات لي اللي بتش اللي ستتبور بالدين اللي ستعمل لي اللي ستتلاني ثلاث ترجين ما تلعتنيش ثلاث ترجين تلعتني واحدة بس يك تلعني دي السنة انت الديريزيوني الطيبة متى فلوك التلا الفاميلي مل إيخ التلا خو مل فوق التقبة الفاميلي مل ميدل كلاس وتوقعهم في البوفرتي تراب اتنا راو رابورتي كل جيمة اتيهورجو كمام ناس كمام فاميلي كمام تفال كل سنة يزديدو من شارج اللي اتيقاو في ديك لنا يدولا البوفرتي تراب الفاميلي أبارت الفقر اتباتو اتباتو من لولي تالخيا اتباتو منو أستا كواليتا تاشول اتباتو من الكونتيات تالدول وللمومة احنا نتكلمو فوق الكونتيات تالدول مش اتنتكلمو فوق الكونتيات تالدول عالفاميلي بيس اما علينا ايا بارتي من الاستراتيجية بيش نكبرو الاكونومية بيش نينو وين ونعملو اكتر كومبتيتيف السطور تالاكونومية تانا ينا نحسب للفاميلي بمتياد كارم شابا وصل بونتا تام نهرم يسمعو statistika tal-gvern. Uħloq 20,000 u salvajna 5,000 u l-Labor għamilu 22 taxxa fit 33, anzi l-kontra, 33 taxxa fit 22 xa. Imma daw fl-aħħar mill-aħħar, xi sarfu għalihom, xi purtom? Jekk huwa pensjonanda u ra illi tul dal-aħħar snin fejn qabel kien jista' jaffordja jagħti ċikkulata lin-nepotijiet tiegħu u issa jmur u jsib illi mhux qed ilaħħaq biex laqqas jixtrilhom ċikkulata. Jekk dawk il-familja qed jaraw illi fejn qabel kien jiġi kont iħallsuh u forsi jġemmaw inqas, issa mhux biss ma jistgħux ma jġemmawx, talli laqqas qegħdin jorqdu għax jewdlu dak il-kont kif sajħallsuh. Dik id-differenza issom bili toqgħod tgħidilhom 20,000 u 5,000 u 33 taxxa. Dak li jridu tagħma. Illi l-budget issa minnu l-mekkanik, minnu kollok l-ekonomisti li jkunu, il-gvern jara x'jagħmel għax huma jifhmu u jaraw ir-riżultat. Mhux soqgħdu nxebħu mal-Ġermanja u ma' Franza u statistika. Cherry picking issa qed jagħmel riklam fil-gazzetta, jaqbad rapport, ikun fih pereżempju 100 kumment. Per eżempju 20 tajba u 80 ħażin u jaqbad l-20 tajba u biflusna jagħmilhom fuq il-gazzetta u jirriklama kemm qalu affarijiet sbieħ f'dan ir-rapport. Tiftakru meta ġib il-Prim Ministru dawk ir-rapporti kollha. Bl-Ingliż ngħidulha cherry picking. Kollok kaxxa biċ-cherries, taqbad erba' sbieħ tajt ara kemm huwa sbieħ. U inti tinjora l-kumplament imħassar mġaddar, eċetera, eċetera. Ġifieri in-nies iridu tama illi l-budget fl-aħħar jirriżulta biex jgħinhom li huma kienu qed jiżżersqu. U jarġaw jirpikjaw kif kienu qabel. Mhux se nagħmluhom senjuri miljonarji ma jistax ikun jekk bniedem qiegħed paga waħda u jkollu tliet itfaq qatt mhux se jsir miljonarju, imma li jrid huwa illi meta jiġi kont mhux jibża mill-postman u jħallsu b'ċertu forsi diffikultà, imma mhux buġett ta' ras illi ma jafx jekk iħallsu. Uriet imur joqgħod jinnegozja biex ħallsu bin-nifs fiex ġejna. Dik hija li l-middle class iżżers qed waqgħet u aħna dejjem nitfgħu l-pressjoni tagħna fuq il-middle class. U aħna id-differenza kbira, id-differenza kbira li hemm bejnietna jien mhux se noqgħod ngħid biss għax illum meta titkellem fuq il-gonzi PM qed titkellem fuq l-instabilità.
قد تتكلم فوق بارتيت مفني بالبروبليم انتني متى تتكلم فوق دكتور موسكات متى تتكلم فوق البارتيت لابوريستا قد تتكلم فوق بوليت كاتشارا فوق تيم ماقوت تيم لي يفيني ريتمور تيم فوقات فوق البايس ومش فوقات فوق البروبليمي بوليتكا جديدة اللي تتوصل شمكين فوق داك اللي قد يايتير بي ادوارد اللوم عنا الغفين قد يبروفا يعطي البروبليمي بخافنا ستاتيستيكا بخافنا ستاتيستيكا احنا مش الستاتيستيكا الريدو احنا مش اكونوميا تالستاتيستيكا الريدو احنا الاكونوميا تالفاميلي انت بالستاتيستيكا تستاتي بروفالي اللي في دولة اخرى 4 سنين الباقي قولو برزمبيو ب6% انت كلك 100 اورو ولو ما عندك 106 الستاتيستيكا تايدلك اما بات مرتارة للانفلاسيوني قولت الخيا مولج ب6% قولت باشرة ملا داك اللي قبل كنت تشتريك ب100 issa tit 110 u għalhekk il-familja l-istatistika u mustatistika il-familja taf x'tgħidlek jiena qabel kont naħdem 4 ġimgħat u naqla paga ta' 4 ġimgħat lis-servini 4 ġimgħat. Illum qed naħdem 4 ġimgħat u l-paga servini 3. Illum l-istatistika tagħna mhux li toħroġ l-NSO u l-istatistika tagħna l-familji aħna llum tmur. U tgħidilhom lill-familji jisma dal-gvern qed jitkellem fuq records, qed jitkellem fuq 20,000 impjieg, qed jitkellem fuq kollox kbir u kollox jara sabiħ u isna qegħdin il-ġenna tal-art. Inti familja ta' 3, ta' 4, pensjonant, student, armel, armla, inti llum qiegħda aħjar milli kont 5 snin ilu jew qiegħda għar. Għax jekk qiegħda aħjar. Mela dak li qed jgħid bir-records dal-gvern qed jasal għandek. Jekk inti dar, mela dar records li qed jgħid il-gvern. Fejn huma sejrin għand l-istess erba minn nies. U mistoqsija iktar importanti mhux jekk inti llum inti xahar jew aħjar minn 5 snin ilu ġejja elezzjoni inti trid tkun aħjar. Għada mill-li għeda l-lum, jew trid more of the same, u titħalli l-ilda l-gver, l-gonzi pijen, ikompli nizlek, kif nizlek f'daw l-axar 5 snin. Inti x-set emmen il-figuri li għetiti kurrekoz li għetiti t-kellem fuqom gonzi pijen, il-wedit li għetiti gonzi pijen, u mill-esperienza li għandek f'dil-leġizlatura ma wettaqomx, jew butek. Dak li tħoss inti, butek, il-flus butek, fej qed iwaslu, jiżdiedu jew jonqsu qegħdin. Fil-fatt jiena hemm ili ngħid naħseb matul il-leġislatura kollha, għaliex ħafna drabi dan jiġri ħafna minn nies li ltaqa' magħhom jien minn kull strata tas-soċjetà illi jgħidulek dak li qed jipproġett tal-gvern u jiftaħar bih. Jien pereżempju niltaqa' ma' kandidati jgħiduli qed nagħmlu l-ħom viżits. Kelli kandidati għaluli Manuel ix-xuk jgħajna ruħna. Nies li pereżempju illi fi żmien ta' gvern laburista kienu ħadu biċ-ċard b'new post, b'new id-dar tagħhom, illum joqogħdu fil-garax biex ma jaħlux id-dawlu ma jaħlux. Jibqgħid imbella b'dan affarijiet. Però trid tkun infukat. Anke anzjani li jgħidulek maħniġ il-laħqu mal-ħajja mbagħad nisma' fuq it-televixin nazzjonali jien xi ħadd illi jgħid jiftaħar li hu pensjonant għandu ġobbi oħra għal wieħed ngħid li qed jgħix imxaħ xaħu. L-istatistika li ħarġet il-bieraħ qed tikkonferma dan li konna jinna ngħidu. Għos, ma tħoġ għos dik statistika kera bħal dik, illi jinti n-nis li waqaw fil-faqar zdidu minn 4% 6 snin ilu u zdidu għal 6%. Imma di tkun qed tikkonfermalek. L-istatistika tal-gvern stess li qed jiġbor l-NSO, qed tikkonferma dak li konna qed inħossu. Ġifieri trid però trid tkun iffukat. Illum laqgħa saħna nitkellmu fuq statistika, Edward. Illum pereżempju, meta l-gvern meta Gonzi joħroġ jgħajad bl-20,000, l-20,000 mhijiex statistika imkien ma fil-bank klassiba se tal-kummissjoni. Jiena niġi ngħidlek ta' fejser minn hawn ħammuni jkoll 10 tużżani ravjur. U inti tgħidli 10 tużżani ħadd merini dak ħareġ b'20,000 u ma merejtux ħadd merin. Għax in-numri kulħadd fajjarhom. Mela, ħalli niftaħ daqsxejn telefonati, illa li xina inħobb nisma' daqsxejn il-vuċi tan-nistana.
għal dawk li xtuq iċemplu l-ewwel darba n-numru huwa 21 24 88 21 24 08 min jippreferi l-SMS jista' jagħmel dan fuq 5 61 50 11 jew inkella b'email għandi live@one.com.mt. Fil-fatt ħanaqra ftit mill-SMS issa dattant qed nisma' anke telefonati deħlin xi ħadd qal li bonġu Manwe, nixtieq insaqsi mistoqsija li naħseb importanti għaċ-ċirkostanzi li nisabu fihom meta se jittieħed il-vot fuq il-budget ġimgħa wara. Jew fit 12 ta' Diċembru, is-soltu dejjem ġimgħa wara, imma l-bieraħ bdew jirrapportaw li se jittieħed fit 12 ta' Diċembru. U jekk ma jgħaddix il-gvern kemm għandu żmien biex imur għall-elezzjoni. Qed ngħidlek dak kollu għax bħalissa kulħadd jitfad data bl-addoġġ u naħseb jekk ikolna risposta minn xi ħadd li jifhem aħjar għax ħsara lill-pajjiż qed isir u naf xi ngħidlek għax jiena nieħu ħsieb ħanut u bħalissa x-xogħol wieqaf u qatt ma niftakru daqshekk ħażin. Darin Vassallo. Xatjor għalli jekk l-Unjoni Ewropea tibatinna ir-raxin, sinjal li Malta hawn il-faqar. Ara minn tof neħħieħ għax konna nejxu ta' nies ta' gvernijiet laburisti. Prosit lill-Edward Cicluna u Carmenu Vellax qed jolqtu l-punt ta' nies fil-laħam il-ħaj. Manuel dejjem programmi bis-sens Nadja Taslima. Bonġu, Mr. Mikallef, jiena mara separata, il-gvern itini 250 euro fxar. Nistanejx. Suġġett diffiċli spjegat mod faċli minn żewġ esperti per eccellenza. Proset Lino, grazzi ħafna, naturalment jiena lek nażilhom il-mistednin. Biex ikolli program tajjeb. Fuq iva mingħandi fuq il-linja. Niċċaraw dik tal-elezzjoni. Ħrid qabel ma. Kont se ngħidlek ħan iħu tal-voti. Min għandi fuq il-linja għax ħut minnhom kunu fuq il-linja. Insellim lek, tista' tagħmel l-intervent. Hello. Inqatat il-Hello. Hello, bonġu. Buongiorno. L-ewwel darba magħkom jien. Għandi pjaċir nilqak fost il-familja ta' eluf ta' nies li jseguna. Iva. Isma' nhar il-ħames kont qed nara ċertu programm ta'. Qed tismani. Iva, iva, kompli. Kien hemm żew sinjuri nisa' qatt żewna. Waħda waħed imx minn ma jrejx. Għandha tliet ġobbijiet. L-oħra u ma' missiera sa' jieħdu 300 li għal il-gvern. Ekku, għax il-fuq 80 sena, eħe, sewa. Allura. Eħe. Issa, xektar. Insomma, dak il-senjur li ħortom xieklu ta'. Għandu kun għat jazilom da' ktar il-prezentatur. Għaxan ka' minn ċempe, bada' jaqber maħħom. ċeripi. Ok. Issa, ħana jilak ħagħuħra hi. Mela. Mela, xiz minn Luis Galja kuwer, naħa mistiri fil-ġimma li għanna nisa. Ettifem. Hello. Iva, ħames liri fil-ġimgħa għal mara ta' dar, bħalma kienu wedu l-plazz ħu. Liħor John Dudley, meta kien hemm programm u sabu fuq ċara bank, kellem il-waħda għaltlu bil-vatt u alla ċintajt bil-vatt, alla dak se jorħsu 40,000 oġġett. U għalli qed nixi minnhom dajin. Grazie ħafna, nieħu telefonata oħra, kemm jista' jkun kunu fil-qosor illum se nġielkom mela li xilħin ma jistenna l-ħadd, iva minn għandu fuq linja. Insellim lek. Jiena wkoll rrid ngħidilkom fuq dik il-ħames liri li nwedna ta' qabel dak ukoll. Kieku ġemmajthom min jaf kemm għandi. U rrid ngħid oħra wkoll kien hemm xi ħadd li wedna li kien sa jneħħi l-fabriki, dik żamma, eh? Dik vera żamma, dik l-iktar waħda li żamm, għax kollu spiċċaw il-fabriki. Ekku, tal-manifattura niftakara dik ekku. Dak li rrid ngħid. Grazzi u proset tal-programm inhu pjaċir ħafna nismakom. Grazzi ħafna, nieħu gost li seguna ta'. Iva minn għandi fuq il-linja, nsellim lek. Hello. Hello, qed tismani għax jiena mhux qed nisimgħek. Fil-każ ngħaddu għal oħra għax naf li hemm iktar telefonati. Iva nsellim lek. Hello, ħanilek, jiena li nixtieq niċċekkja. Il-Gvern Laburista hemm il-daw tal-prekarjata u l-kuntratti tax-xogħol li qegħdin jingħataw pereżempju jiena naħdem kuntratta tliet xhur u lil min ħaddimni meta jtin il-paga nagħtih il-karta tal-VAT inħallas il-bolla jien niġi qisni self-employed. Mhux qisek? Il-Gvern Laburista joħroġ li jiġi li pereżempju min ħaddem hekk ikun hemm li jiġi li jitressaq il-qorti. Dik li nixtieq niċċekkja jiena. Diġà kien hemm dikjarazzjoni ta' tal-mexxej Laburista fuqhom daw, ma tibżax issa nirrispondu. Għandek xi ħadd oħra, xi ħaġa oħra x'tajdilna? Le, jiena dik u fuq il-prekarju. Mela issa bqa' segwina ħalli segwi. Il-Partit Laburista jgħid speċi ma jaqbilx magħhom u nixtieq nkun nafsej jagħmel. Ekku. Xi ħadd ieħor jista' jagħmel intervent. Hello. Hello. L-ewwel darba nintaq li kellim Għandi pjaċir. Tal-programm. Grazzi ħafna. Tiftakru meta
Gondi għal ħan nivvota ħabba dawr, favur kontra dawr għax iridu joli. Fil-parlament, fil-dibattitu għal nivvota mill-qalb. Tiftakru għadina, għadilom il-nis. Ekko. Għajma, hej, jarġa jamilina, jarġa. Ok. Prosa ta' program. Grazie ħafna, nieħu telefonati aktar. Iva, minn fuq linja. Hello. Iva, nsellim lek. Bonġu. Grazie ħafna ta' program tajjeb. Eta ħanajlek, dal-Prim Ministru li għanna, he hides behind a smile. Kull meta taraħ dajem bid-daħqa, u naħseb għandu dwejja aktar minni. U li għanna taf xamlinna xi raġel tiegħi qabeż 69 cents mill-antiki, neħellu tal-Malt. Miex feru. Ekku. Ok. Grazie kom ta' kollox. Grazie ħafna. Għalawlu, ħjara, xin kullu nafu ċertu affarijiet li aħna ma nafuhomx. Ekku, grazie aħna kemm jista' jkun nagħmlu programmi biex kemm jista' jkun ninfurmawkom l-affarijiet u nippruvaw infissru l-affarijiet. Ġifieri biex bniedem ma jaqbadx jgħidhom għax sempliċement qalhom imma nissostanzjaw dawk illi ngħidu. Xi ħadd bagħat li hawnhekk u qalli tagħna bozzot illum u ħadilna 26 euro taxxa minn 600. Iva minn għandi fuq il-linja. Hello, insalmilkom u prosit tal-program. Grazie. Irrit najt l-dik il-sinjura li semmet l-dawk il-żewġ miljonari li deru fuq program. Dawk għadem u kunu jisom edinari d-dut on different ġifiri nafu minn huma sew. U n-nis li ċemplu l-om kolla minn nistaħħom għadi xiejdu minn huma minn mumiex ikun jgħafu għom. U l-oħra li rrit najdilkom ma nafx għalli xamiltu ħafna fas li ridna nejnu għom għax ħabba Malta, ħabba d-dizunur ta' Malta dwar il-kummissarju. Fid-dizunur innaħafna issa drajnija. Il-pajis mar kulħadd jaf li hija ta' qallar u għall ħares li kien da. Xi wieħed minn tal-Partit Laburista li mara l-Kummissarju u ferma dawk l-affarijiet li ferma John Borch għax kieku l-interdet kien jerġa' joħroġ tnajdilkom jien. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna tal-iqsam l-opinjoni tiegħek. Ivan jieħu telefonat oħra sew forsi nieħdu oħra tal-aħħar għaliex ma baqgħu xejn. Hello? Nifhom. Jista' jitkellem? Insellim lek. Baxx xi daqsxejn is-sett tar-radju jew fejn qiegħed. Insellimkom. Ekku. Insellimkom Marwan Ħi. Insellim lek il-panel kollu. Thank you. Jiena ħaġa waħda ngħidlek, differenza bejn Lorenz Gonzi u l-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni ma jiddejjaq xejn biex resta l-diktat divorce. Il-ġvir maħċ jaħseb fil-voti. Ok, grazie ħafna, naturalment kien qed jagħmel argument li bil-kritika li ssirlu għax populista ma qed juri Joseph Muscati u responsabbli fil-fixismu. Se nispiċċa l-programm billi ħantikom Karmli li kull Edward tikkummenta fuq dat telefonati forsi twieġbu ftit minn dak li smajna. Anka fuq li qalet pereżempju tal-pożizzjoni tal-partit mal-Borġ. Kifti, l-ewwel waħda kien hemm xi mistoqsija fejn qed jgħidu l-vot meta se jittieħed. Id-dati qegħdin hekk, mela nhar l-erba' li ġejjin se jitressaq il-baġit mill-Ministru Tonio Fenech fejn jinqara u jkun hemm dak ikun il-baġit intir, il-baġit kollu f'daqqa waħda. L-erba' ta' wara jitkellem u jirrispondi għal dak il-baġit Dr. Muscat ikun l-erba' wkoll. It-tnejn ta' wara fl-10 tax-xahar, fl-10 ta' Diċembru, ikun hemm ir-reply tal-Prim Ministru, Dr. Gonzi. U dakinhar it-tnejn fl-10 ta' Marzu, fl-10 ta' Diċembru, jittieħed il-vot fuq il-budget sħiħ, fuq il-budget kollu. Jekk dak ma jgħaddix, id-diskussjoni tieqaf hemm. Jekk dak jgħaddi, imbagħad nidħlu għad-diskussjonijiet ministeru. Issa, fit-tnax, jekk dak jgħaddi, fit-tnax tax-xahar, jiġifieri l-erba' ta' wara mbagħad, se jsir vot fuq xi erba' ministeri. Fostom tost ingattu koll. Allura jista' jkun hemm xi ċaqliqa anki hemmhekk. Imbagħad ikun hemm vot fl-aħħar net meta nkunu ddiskutejna il-Ministeri kollha. Jiena fuq dak li qed jgħidu n-nies waħda tkellmet fuq dawk in-nisa li qed jgħidu fuq il-jobs u kemm jibdlu di bħal meta deret dik tgħawdex u qalet iva ħeda bidlet xi 10 jobs. U jiena dakinhar mort niċċekkja
f'sena sħiħa, jekk le, sorry, fl-aħħar erba' snin, kemm kien hemm jobs ġodda f'Għawdex, taf kemm sibt? 500 f'erba' snin. U din għall-ajbierek weħida kienet ħader li mhux qed ngħidu illi qed ikun hemm shift qawwi minn jobs ta' full time li jaqilbu part-time. Mela, jekk inti għandek job full time, u li jilek jaqilbek bħalma semmit waħda mis-semmija full time li trid iġġedded il-kuntratt kull tliet xhur, mela inti tlaqt minn job wieħed u għal gonzi issa inti qed tfisser erba' jobs f'sena. Jiġifieri forsi jekk ġabhom daw l-20,000 fuq il-kumment tal-ħames liri tan-nisa kieku sirna sinjuruni u kieku l-gvern wetta il-wieda tal-income tax meta promissja, kieku l-istess sara kemm frankaw flus il-familji ma jfissirx li jista' ma jistax idaħħalha taw jekk idaħħalha about time illi jibda jagħti xi ħaġa minn dak li ilu jwiet ħafna. Kien hemm xi ħadd staqsa fuq il-prekarjat. Iwa, aħna committed illi kontra dan il-gvern, il-prekarjat mhux talli mhux se ngħinuh, talli se niġġilġulu. Wieħed irid isemmi illi l-kelma prekarjat daħlet fid-dizzjonarju tax-xogħol taħt Lorenz Gonzi qabel ħadd ma kien isemmi l-kelma prekarjat, jiġifieri di kelma ġdida, xi ħaġa ġdida li daħlet issa. Il-gvern kif qed jgħinu l-prekarjat u żgur għax il-gvern anki kuntratti lil kuntratturi li jaħdmu bix-xogħol tal-prekarjat qiegħed jagħti. Kien hemm sinjura oħra fejn fakret ta' meta Gonzi qal jiena qed nivvota biex jolew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma u qed nivvota minn qalbi. Darb żewġ affarijiet għamel minn qalbu da, ivvota biex jolew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma għall-familji. U ivvota minn qalbu biex hu sħabu kontra l-ħabi tal-parlament kollu. Jieħu l-500 euro. Mit-tewro zieda, mhux ta' bxej imbagħad. Issa ħajrrifjuta l-vawċer qaluli tal-enerġija li se joħorġin qaluli għax għandek fiż-żona tiegħu wkoll hemmhekk. U dik tokenizm. Allura waħda jiġifieri r-rieħa ta' Sant'Ant jekk mela l-ewwel ħadtini kumpens allura. Mela issa qed nammettu li kien hemm problema għax settihom kumpens. Issa il-problema li kien hemm kilometru nofs biss tasal. Issa allura l-oħrajn ma tihomx. Jekk hemm inkonvenjent ta' Sant'Antnin, allura ix lukkajri li għandhom l-inkonvenjent tal-power station ma tihomx, ta' Bilżebbuġa li għandhom l-inkonvenjent tal-Freeport ma tihomx, iż-żriera u dawk u dawk minn qiegħed fuq il-mata b'dawk ma tihomx, imma insomma mhux ta' bxej imbagħad joqgħod jidħak b'dik il-kelma iwa sarkastika. Jiena ħanalaq ħajjaj xi ħaġa għaw sieħbi ma noqogħdux niskantaw meta naraw dal-ħafna programmi minn ħafna prezentaturi fuq PBS jew innettu, daw illum il-PBS, il-ħafna mill-prezentaturi li hemm fuq huma kollha forċina tagħhom. L-aħħar kien hemm punt dwar li aħna m'isniex biżna għall-Ministru Nazzjonalista u noqbżu għalih. Dina hija parti mill-istrateġija meta ngħidu bidla aħna fisser bidla veru. L-bidla veru aħna u hemmhekk se jagħmel il-bidla l-Partit Laburista li jġib l-interess nazzjonali fuq kollox, fuq il-partiġanizmu. Taħseb li kienet faċli li jiena nieħu l-Ministru Deputy Prime Minister ant il-Kap Soċjalista, l-President Soċjalista u naqbes għalih biex hu imma jien mhux qed naqbes għal dik il-persuna, jien qed naqbes għal pajjiżi li pajjiżna ma jkomplix jitkasbar fl-Ewropa u fid-dinja. U l-istess din li ħareġ biha l-leader Dr. Muscat illi jagħti garanzija illi kull min se jieħu benefiċċju mill-budget taħt dan budget li forsi qasbis jgħaddi jiggarantija li jagħtiha. Din hija xi ħaġa illi tmur il fuq fl-interess nazzjonali. Mhijiex faċli għax aħna koll għandna l-programm li rridu dana nattwaw u nattwaw għaliex inti f'dak il-qafas tista' tattwa kemm trid, però qegħdin nintrabtu biex ikun hawn iċ-ċertezza fil-pajjiż għax l-interess nazzjonali dak jitlob li niggarantixxu l-kumin seħu benefiċċju aħna niggarantulu. Grazzi ħafna Prof Scicluna, grazzi ħafna Perit Carmelo Vella, nirringrazzja ħafna lilkom illi segwejtu dan il-programm u nirringrazzja l dawk ħafna illi pruvaw iċemplu ma rnexxilhomx jaqbdu, però l-ħin huwa dak li hu. Naf li kienet diskussjoni interessanti u jistħoq ilha illi forsi nerġa' nġibhom hawnhekk issa wara li tħabba l-budget u naraw se jkunu ċirkostanzi dakinhar. Sa tant ħafna minnkom qed jibatuli suġġerimenti anke tal-programmi inkluż dwar ix-xandir pubbliku, irid nagħmel programm fuq ix-xandir pubbliku, però jien nieħu gost nota illi llum.
intom tavu, tazlu, tiznu u jekk hemm xi ħadd qed jipprova jagħmel xi forma ta' strateġija jew inkella tattika biex jibna lih ibella ros bil-labra jiena naf li intom intelligenti biżejjed u tafu tagħmlu taraw id-differenza. Nawguralkom il-weekend it-tajjeb għadha filgħodu miegħi fuq il-One TV din id-darba fuq television ġifieri il-programm Folji. Sadattant nawguralkom il-weekend it-tajjeb u fuq kollox kif dejjem nawguralilkom is-saħħa.